L-aeroport ta' Malta ra madwar 2,540,000 passiġġier tul is-sena 2021. Dan ifisser irkupru ta' aktar minn 45% fuq is-sena l-oħra, iżda huwa biss 35% tan-numru ta' passiġġiera li għaddew mill-aeroport fis-sena 2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg spjega kif is-sena li għaddiet rat bidu pjuttost kwiet b'sinjali ta' rkupru lejn is-sajf u għalhekk fit-tielet kwart tas-sena l-affarijiet bdew jiċċaqilqu. Alex Cardona, uffiċjali inkarigat mit-traffiku tal-passiġġieri fl-ajruport, spjega li f'Diċembru 2021 l-ajruport ra rkupru b'saħħtu fuq is-sena 2020, iżda xorta waħda il-bogħod mill-2019. L-ewwel nofs tas-sena kien pjuttost kwiet fis-sena 2021 biex imbagħad kien hemm bidu ta' rkupru b'saħħtu minn Ġunju l quddiem. Ottubru kien l-iktar xahar pożittiv b'madwar 418,000 passiġġier jgħaddu mill-ajruport. Għall-ewwel darba l-aħjar suq kien dak tal-Italja filwaqt li s-suq tar-Renju Unit irkupra lejn it-tieni nofs tas-sena. Kemm l-Italja u r-Renju Unit ikopru bejn wieħed u ieħor 19% tal-passiġġiera li għaddew mill-ajruport Malti. L-iktar destinazzjonijiet li raw passiġġieri minn u lejn Malta kienu l-ajruporti ta' Frankfurt, Heathrow f'Londra, Fiumicino f'Ruma, Catania u Manchester. L-iktar linja tal-ajru li tajret passiġġieri minnu lejn Malta hija Ryanair li kopriet 44% tas-suq. Fit-tieni post kien hemm l-Air Malta li kopriet 23% tas-suq. Ġie notat ukoll kif fl-ewwel kwart ta' din is-sena ġew mħassra 850 titjira. Dan fil-waqt li fis-sajf mistennija kompetizzjoni kbira minn destinazzjonijiet oħra li jkollhom ukoll rati għolja ta' vaċċinazzjoni kontra l-COVID-19. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Alan Borg ta' aġġornament fuq l-investimenti li qed isiru fl-ajruport. Spjega kif sar parkeġġ ġdid filwaqt li issa għaddejjin negozjati bejn il-bżonnijiet tal-operatur tal-lukanda mad-disinn sħiħ tal-binja ta' Sky Parks 2. Ser isir xogħol ukoll fuq Apron X li ser ikun l-ikbar investiment mill-ajruport fl-infrastruttura tiegħu sa mill-1998. Stqar kif dan ser ikun żviluppat fuq 100,000 metru kwadru ta' art u se jkabbar il-potenzjal ta' ajruport biżjed spazju għal parkeġġ tal-ajruplani. Meta inti tkun tista' takkomoda aktar ajruplani on the ground, awtomatikament għandek il-kapaċità li il-slots li għandna nirċievu mingħand l-airlines ikunu nistgħu nakkomodawhom. Bla dubju huwa vot ta' konfidenza kbira fl-industrija li nemmnu li fil-medium term n-numri tal-2019 nilħuhom u minn hemmhekk nibdew nikbru b'mod sostenibbli tul iż-żmien.